Jissokta l-investiment fis-settur tat-turiżmu bil-lukanda SeaBank għamlet investiment ta' €1,000,000 f'kumpless ta' divertiment ġdid. Dan huwa investiment ieħor li jkompli jsaħħaħ il-prodott turistiku fit-tramuntana tal-pajjiż. Fi kliem il-Manager Ġenerali tal-Lukanda Hubert De Bono, dan kien sinjal ieħor ta' fiduċja ta' SeaBank Group fl-industrija tat-turiżmu Maltija. Għamilna investiment ta' €1,000,000, dan ġviri ħajkun kemm għal-residenti ġviri ħanatrattaw iktar nies u barra minnek huwa miftuħ ukoll għal-Maltin li jistgħu jiġu hawnhekk bil-familja kollha u jqattaw nofsinhar ta' divertiment. Hubert De Bono tkellem dwar kif il-kompetizzjoni fl-Ewropa hija waħda kbira u għalhekk il-ħtieġa li wieħed jibqa' fukat u jinvesti. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis żar il-post u esprima sodisfazzjon għal mod kif operaturi Maltin qed ikomplu jsaħħu l-prodott. Dan anke għax jemmnu li għandhom ambjent fejn jistgħu jaħdmu. Dan huwa ċertifikat ta' fiduċja tal-politika tal-Gvern, ma wasalniex baqanna ħafna xiktar nagħmlu għalkemm huwa suċċess irridu iva nkomplu naħdmu biex nagħmlu minn dan is-settur wieħed ta' suċċess u wieħed li anke nġibu turiżmu fix-xitwa.